Waqt li d-dinja f'dawn l-aħħar 4 snin għaddiet minn tensjonijiet ġeopolitiċi, Malta taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela kienet strumentali sabiex waslet messaġġ b'saħħtu favur il-paċi. Il-Prim Ministru wassal dan il-messaġġ b'mod konsistenti fost oħrajn mal-mexxejja Ewropej waqt is-summit tal-Kunsill Ewropew, dan fil-waqt li dejjem issalvagwardja n-newtralità ta' pajjiżna. Dan permezz tal-pożizzjonijiet li kellu pajjiżna kemm bissiġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà fil-Ġnus Magħquda, il-Presidenza tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE, u anki l-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa. Bejn l-2023 u l-2024, Malta kellha siġġu fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda fejn adottat l-ewwel riżoluzzjoni biex b'mod immedjat ikun hemm waqfien mill-ġlied f'Gaza. F'Settembru li għadda Malta inaqdet ma' pajjiżi oħrajn fil-Ġnus Magħquda u rikonoxxiet lil Palestina bħala stat. Malta għelet lil poplu f'Gaza b'mod umanitarju. Pajjiżna laqgħat tfal u żgħażagħ midruba biex jingħataw il-kura meħtieġa. Fir-rigward tal-gwerra fl-Ukrajna, Malta dejjem insistiet fuq il-messaġġ għall paċi, tant li f'pajjiżna stess saret laqgħa għolja bejn numru ta' pajjiżi fejn iddiskutew il-paċi fl-Ukrajna. Dan fil-waqt li pajjiżna ospita laqgħa bejn uffiċjali għolja tal-Istati Uniti u Ċina. Fl-2024 Malta kellha l-Presidenza tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE. Dan hekk kif is-57 membru tal-organizzazzjoni qablu li Malta għandha jkollha din il-Presidenza f'dan iż-żmien kruċjali. Malta ospitat ukoll il-laqgħa tal-mexxejja tal-Med9 fejn f'pajjiżna kien hawn fost oħrajn il-President Franċiż Emmanuel Macron, il-Prim Ministru Taljana Giorgia Meloni u l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen. F'dawn l-aħħar 4 snin il-Prim Ministru Robert Abela iltaqa' ma' bosta mexxejja internazzjonali. F'pajjiżna laqa' lill-Papa Franġisku u kellu laqa' mal-Papa Leon 14 fil-Vatikan. Il-Prim Ministru ħadem ukoll favur paċi u stabbiltà fir-reġjun tal-Mediterran b'laqgħat bilaterali fosthom mal-Prim Ministru Spanjol, dak Libjan u anki mar-Re tal-Ġordan. 4 snin ta' gvern laburista, 4 snin ta' ħidma favur il-paċi fid-dinja.